Ottubru huwa x-xahar marbut mal-kuxjenza dwar il-kanċer tas-sider. Forsi anke minħabba l-enfasi li ssir fuq din il-marda ftit huma dawk li jafu li proprju s-sibt huwa wkoll il-jum iddedikat għal kuxjenza dwar mart mentali. Il-chairperson tal-fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, inawgurat kamra li se tintuża bħala post ta' tagħlim għal tfal u adolescenti bi problemi mentali fl-isptar Monte Carmeli. Dan kien possibbli grazzi għal fondazzjoni Marigold u għal fondi miġbura minn inizjattivi li ħadu bost entitajiet li appoġġjaw il-ħidma ta' Marigold. Il-kamra hija mlewna b'kuluri vivaċi biex il-pazjent jara l-ħajja minn lenti differenti. Hija wkoll attrezzata bi kċina, post fejn jirrilassaw, computers u projectors. Il-perit Martin De Bono, responsabbli mid-diżin, fisser li l-istil hu maħsub biex it-tfal ma jħossuhomx f'word, fl-istess waqt li qed jingħataw il-kura. Il-chairperson ta' Marigold Michelle Muscat irrimarkat kif is-suġġett dwar is-saħħa mentali huwa wieħed li kemm il-darba jkun evitat u għalhekk Ottubru huwa opportunità biex wieħed jitkellem dwaru. Is-saħħa mentali f'dan il-pajjiż fortunatament u anke f'pajjiżi oħra hija tabu. Ħafna nies ma jitkellmux dwarha, ħafna nies huma milquta, illum anke nafu li l-istress tal-ħajja moderna titfa' ħafna aktar nies b'mart li jwassal għal nuqqas ta' saħħa mentali u allura huwa żmien li kemm jista' jkun aħna nitkellmu dwar is-saħħa mentali b'mod apert. Il-psikjatra Anton Grek sostna li l-kura għal mart mentali mhix biss permezz tal-mediċina, iżda wkoll permezz tal-edukazzjoni u ambjent aħjar. U għalhekk immarka l-importanza tal-proġett. Il-kap eżekuttiv ta' Monte Carmeli Clifton Grima elenka l-ħidma li qed issir biex il-mart mentali ma jibqax tabu u l-persuni ikunu reintegrati fis-soċjetà. Minn barra t-taħriġ tal-ħaddiema 24 persuna b'mart mentali kellha ċ-ċans toħroġ mill-isptar u tfittex aħjar lilha nnifisha.